في البدو تال-impenni tal-Prem-Ministru Joseph Muscat u l-kontingent Malti waqt il-summit bejn il-pajizi Ewropej u l-pajizi tal-Azja maruf bħala ASEM. Il-Prem-Ministru ta' Malta Joseph Muscat iltaqa mal-Prem-Ministru l-ġdid tal-Mongolia Jargal Tulga Erdenebat. Laqa' li matul għall-Prem-Ministru ffirmaw żewġ ftehimiet ta' kooperazzjoni bejn Malta u l-Mongolia fil-waqt li kienu diskussi oqsma ta' kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi fosthom fl-oqsma tal-avjazzjoni anke permezz ta' titjiriet bejn iż-żewġ pajjiżi fl-edukazzjoni u fil-qasam marittimu. Il-Prem-Ministru Muscat kellem dwar l-irwol ta' Malta fl-Ewropa u kif Malta se tkun qed tieħu l-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea f'Jannar li ġej fejn ixtieq jara li tissaħħar l-kooperazzjoni u dialogu bejn l-Ewropa u l-Asja. Permezz tal-Ministri rispettivi tal-Affarijiet Barranin George Vella u Lundeng Purefsuren kienu ffirmati żewġ ftehimiet dwar servizzi tal-ajru biex jiġu żviluppati rotot bejn iż-żewġ pajjiżi kif ukoll ftehim dwar viżi u passaporti. Dawn huma tip ta' dokumenti li jsiru ħalli tiffaċilita l-kuntatti. Għandna wkoll fil-pipeline hemm wieħed li isaħħaħ jipprova jsaħħaħ il-konsultazzjoni bilaterali bejn żewġ pajjiżi u anki hemm xi ħaġa dwar kultura u sport. Ma dawn huma il-biss l-istrumenti biex ngħidlek. L-iktar importanti huwa bħalma kemm issa laqgħat fiżiċi man to man, ġifieri Prim Ministru ma' Prim Ministru, u għadha jkollna anke laqgħat mal-Prim Ministru kollha u anki l-Foreign Ministers biex inti tistabbilixxi dal-kuntatt. Vella sqar li l-Mongolia huwa pajjiż li fl-aħħar snin sar iktar demokratiku u stabbli u li l-Unjoni Ewropea qed issaħħaħ il-kuntatt miegħu.